Il-Kazino Notabile fl-Imdina mhux se jkun restawrat biss iżda issa nstab użu għalih ukoll. Fil-jiem li għaddew kumitat imwaqqaf mill-Kunsill Lokali tal-Imdina rċieva 4 proposti. Proposti li eventwalment resqu quddiem il-Kunsill Lokali biex ikun magħżul l-aħjar wieħed skont il-membri tal-istess kunsill. L-offerta rebbieħa kienet li Kazino Notabile jinbidel f'ċentru fejn jittellaw esibizzjonijiet, diskussjonijiet kulturali, post ta' informazzjoni u kafeterija żgħira. Barra l-proposti magħżula kien hemm żewġ proposti oħra li proponew li l-bini jintuża l-kafeterija filwaqt li xi ħadd ieħor propona l-ftuħ ta' ġelaterija. Kelliem għall-Kunsill Lokali tal-Imdina qal il-proposti tal-kafeterija kienu kemm xejn ġeneriċi filwaqt li dik tal-ġelaterija ma kellha ebda aspett kulturali jew dak storiku. L-għażla finali ta' tenders kienet ibbażata 60% fuq il-kunċett tal-proġett u 40% fuq l-aspett finanzjarju. Il-tender rebbieħ imressaq minn Alexander Kutajjar diġà għandu ftehim numru ta' mużewijiet bilan li parti mill-wirja li tkun esebita f'mużew partikolari titpoġġa f'Kazino Notabile. Fil-bidu ta' Novembru, segretarju parlamentari għal-Fondi Ewropej Ian Borg kien żar il-post fejn ħabbar li nkisbu l-fondi għar-restawr tal-bini li nbena fl-1887. Fondi li jqarbu l-400,000 euro. Dan ifisser li s-segretarjat parlamentari se jieħu ħsieb ir-restawr tal-faċċata filwaqt li t-tender rebbieħ se jkun qed jieħu ħsieb l-iżvilupp fuq ġewwa. Intlaħaq ftehim ukoll li ma jsiru l-ebda estensjonijiet mal-faċċata bħal tinet. Barra minn hekk, il-proġett għandu l-approvazzjoni tal-MEPA u għaldaqstant ix-xogħol se jibda b'mod imminenti.